Infrastructure multa da kem dit proġett b'investiment li usmat li se jammonta madwar 4 miljon euro biex tibni mil-ġdid triq kbira San Giuseppe mifruxa fuq zoċ lokalitajiet dawk ta' Santa Venera u l-Hamrun. Din triq tulta madwar zoċ kilometri tibda minn mar roundabout tal-arkata ta' Winja u tibqa sejra sa' kantuniera ma' triq xkembrie fil-Hamrun minnħabba l-istat li tinsabfija kina u stennija kbira biex timbena mil-ġdid. Minħabba t-tul taħħa kif ġunta kol kbira ġun kbir ta' vetturi li għaddu minna kol jum f'kull ħin tal-ġurnata, infrastructure mol ta' dan il-proġett fuq għad ta' fazijiet differenti. Bek t-naqqas l-impattu l-inkonvenient fuq din irrotta tant importanti blaħjar mod possibli. Għabel ma jissaxu l-pedamenti ta' triju jimbnew l-karreġġati taħħa f'kull direzzjoni kif nipħalissa, l-infrastructure multa se tkun qed tagħmel xogħlijiet estensivi biex tibdej sistemi eżistenti li hemm għaddejjin minn taħt l-art għas-servizzi tal-ilma, kif ukoll is-servizzi tad-dawl, is-servizzi tat-telekomunikazzjoni u s-servizzi ta' dranaġġ. Se jimlew mhi ukoll il-bankini ta' żewġ naħat tul it-triq għall-aċċess saħjar u aktar sigur għal kull min jgħaddi bil-mixi. Meta żar xolijiet il-Ministru għat-Trasport l-Infrastruttura l-proġetti kapitali Aron Farrugia, stqar li din it-triq kienet ilha tistenna l-istrilha il-manutenzjoni meħtieġa għat ma sar xoħol għaf laħħar sniħ li fċċħi peċċħin u għallura nara li verament naħtu infrastruttura għannis. Dan il-proġett mistenniħu madwar sena biex jitlesta.